Fit-18 jum tal-kampanja elettorali l-Partit Laburista nieda pakket ta' proposti li joffri għajnuna lill-familji mitwelit sal-anzjanità b'mod effettiv. Illi fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat huwa l-iktar pakket ta' proposti soċjali b'saħħtu illi qatt ra pajjiżna. Għandhom xaqsmu l-miżuri kollha mal-kwalità tal-ħajja. Mhumiex kwistjonijiet u mhumiex miżuri li huma maħsubin bl-addoċ. Huma miżuri li huma immirati biex il-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna titjib. Priorità assoluta se jkunu l-familji li għadhom qed jgħixu fil-faqar, b'mod partikolari t-tfal. Muscat qal li l-Gvern għandu pjan iffukat illi iġeddet il-mira li familji bit-tfal taħt is-16 sena fejn imqar wieħed mill-ġenituri jaħdem full-time ikollhom dħul aktar minn livell stabbilit mill-Caritas. U bekk ma jgħixux f'sitwazzjoni ta' faqar u esklużjoni soċjali. F'wieħed mill-iktar żminijiet ta' sfida għal familji, ġifieri meta jitwielet jew ikun adottat wild, Gvern ġdid se jkun qed jgħinhom billi jidħol tip ta' Children's Allowance ġdid, għotja ta' 300 euro lil kull koppja. Dan fil-waqt li kullhom li qed tistenna tarbija tingħata Baby Starter Kit b'diversi prodotti li kollha bżonnhom fl-ewwel jiem ta' ħajja it-tarbija tagħha. Il-Prim Ministru sostna li l-Partit Laburista iħoss id-dmir ukoll li jipproteġi l-familji li huma f'minoranzi, dawk illi jaddottaw wild. Wara li fl-aħħar 4 snin pajjiżna daħal f'diversi ftehimiet ma' pajjiżi minn fejn jadottaw koppji Maltin biex tonqos il-burokrazija, Gvern ġdid jixtieq jagħti għajnuna finanzjarja bla preċedent għal persuni li jadottaw biex jittaffew l-ispejjeż kbar li jidħlu fihom. Nkunu qegħdin ngħinuhom fl-ispejjeż ta' li vjaġġar għax iridu jmorru personalment, iridu jattendu court sitting hemmhekk u naħseb li l-pajjiż għandu jgħin f'dan ir-rigward. U t-tieni nett li l-ispejjeż li jkunu involuti li ħafna drabi jkunu spejjeż legali u mhux spejjeż relatati ma' gvern u laqqas ma' ieħor, nagħtu għajnuna diretta sa massimu ta' 10,000 euro biex dak li jkun jista' itaffi ftit minn dawn l-ispejjeż. Fil-waqt li tkun proposta żieda fil-Foster Care Allowance għal 100 euro fil-ġimgħa għall istituzzjonijiet, djar u familji li fosterjaw l-tfal. Gvern ġdid se jgħin li l-familji jippjanaw għal li ġej, blet ikun propost li jidħol inċentiv ta' tax credit ta' 2,000 euro lill-ġenituri illi joħolqu fond ta' tfaddil għal pensjoni privata dwelidhom. Iżda, f'każ li l-futur ma jmurx kif ippjanat u koppja tissepara jew tiddivorzja, Gvern ġdid jixtieq li ma jitpoġġix pis akbar tat-taxxa fuq il-persuni li jitqiesu bħala singoli iżda fl-istess ħin imantnu lil familthom. Aħna rridu li ż-żewġ naħat jekk ikunu qegħdin bejniethom irabbu familja ma jkunux ikkonsidrati bħala singoli. Għal finijiet ta' taxxi, ħankunu qegħdin nippreparaw sistema li naraw li ma jkunx hemm abbużi minnha. U nemmen kif għadek kif qed inti li din għandha tintuża b'tali mod illi mantenimenti li mhumiex qegħdin jitħallsu, ovvjament jekk inti ma tħallas il-manteniment, m'intix ħadd tibbenefika minn din is-sitwazzjoni. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia fakkar kif fl-aħħar 4 snin il-Gvern ħares b'mod partikolari lejn il-persuni vulnerabbli, fost oħrajn permezz sarftuħ ta' 10 ċentri LEAP. Minn dawn iċ-ċentri LEAP fil-fatt jitqassam l-ikel kemm li huwa finanzjat mill-Unjoni Ewropea kif ukoll dak li huwa finanzjat min-naħa tal-Fond Konsolidat. Apparti minn hekk il-persuni li ġew hemmhekk għamilna family profiling għall-ewwel darba tagħhom ta' dawk il-persuni li huma vulnerabbli, rajna l-bżonnijiet tagħhom u allura ittrenjajna numru ta' mentors biex jibdew imorru fid-djar ta' daw il-familji u jindirizzaw il-problemi partikolari ta' dawk il-familji. Bekk l-inizjattivi proposti għal 5 snin li ġejjin jibnu fuq l-inizjattivi sodi illi daħlu fis-seħħ.